Simon Busuttil ma jistax jibqa' bħal magħluq quddiem każ potenzjalment ta' frodi fl-applikazzjoni għal villa f'żona ODZ mid-deputat tiegħu Tony Bezzina. Dan qaluh il-Ministru Edward Zammit Lewis u d-Deputat Laburista Clifton Grima f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista fid-dawl tal-aħħar żviluppi li wrew kif Bezzina ivvinta fl-applikazzjoni biex din seta tkun approvata. Il-Ministru Zammit Lewis sostna li bl-istess mod li bih Simon Busuttil ħareġ b'saħħa jiddefendi lil Bezzina issa għandu responsabilità ikbar. Kap tal-Oppożizzjoni għandu test li m'għandux dubju li se jfalli għalfejn. Għaliex wera f'daw il-15 li huwa dajjef quddiem il-każ Tony Bezzina, però wera wkoll li jrid jippersisti f'ipokrizija politika. Għandu 15 fejn il-kap tal-Oppożizzjoni ma ħax deċiżjoni. Jaħseb wara il-kap tal-Oppożizzjoni li jaspira li xi darba ikun Prim Ministru kull siegħa jew kull kwarta biex ngħidu hekk irid jieħu deċiżjoni meta fi 15 ma rnexxilux jieħu deċiżjoni waħda li hija sempliċi ħafna. Id-Deputat Clifton Grima fakkar kif Bezzina vvinta kamra ta' 31 metru kwadru fil-pjanta illi batu huwa stess meta jidher ċar mir-ritratt mill-ajru il l-kamra ma teżistix u li hemm biss ħajt. Kamra li mingħajra ma kienx ikollu ċans remot li l-awtorità tal-ippjanar tapprovalu l-applikazzjoni peress li kellu jipprova li fuq l-art kien hemm xi darba residenza ta' 100 metru kwadru. Ikkompli joħroġ l-element għarri li juża deputat nazzjonalista li tajbu qed jgħid li biġġi ruħu bħala paladin tal-ambjent bħala bniedem illi kien responsabbli bit-tfassil propju ta' dokument tal-Partit Nazzjonalista li għandu x'jaqsam ma' l-ambjent u fl-istess waqt illi kienet jagħmel dan kollu fil-kwiet tal-uffiċċju tiegħu l-istess il-Peritu li Bezzina kien jgħid propju jagħmel applikazzjoni li kif ngħidu hija potenzjalment fraudulenti. Ir-reazzjoni ta' Bezzina li qal li se jiftaħ livell hija reazzjoni ta' paniku u li turi li wasal fl-estremità li jemmen il-gideb tiegħu stess qal il-Ministru Zammit Lewis li żgur hu li Busuttil ma jistax jibqa' sieket qalu d-deputati f'isem il-Partit Laburista.